Konsens bejn l-industrijalisti u n-negozjanti Ghawdxin li l-gżira Ghawdxija tinsab f'sitwazzjoni ħażina. Hemm bżonn ta' mentalità ġdida, il-gżira Ghawdxija ma tibqax dipendenti fuq Malta biss filwaqt li jkun hemm viżjoni ċara u fit-tul għal futur tal-gżira Ghawdxija. Iżda dwar il-diffikultajiet li tiffaċċja Għawdex tkellimna mal-membri tat-think tank. Għawdex bħalissa mhux għaddej minn żmien feliċi bħalma konna mdorrijin. Aħna niftakru mhux ħafna snin ilu meta Għawdex kien il-vetrina ta' Malta. Illum ma nistgħux nibqgħu ngħidu hekk. Il-prodott gross domestiku f'Għawdex huwa inqas minn dak ta' Malta u dan qed itajjeb l-ekonomija. L-investiment huma 2% biss tan-nefqa kapitali nazzjonali li qed jintefqu għal proġetti f'Għawdex. Għawdex qed jibbenefika biss minn 2% tal-benefiċċji tal-Malta Enterprise. Is-settur privat min-naħa l-oħra investa biss €1,300,000 f'Għawdex, ferm anqas minn €7,000 miljun f'Malta. L-iżvilupp ekonomiku f'Għawdex mhux qiegħed ilaħħaq ma' l-iżvilupp ekonomiku ta' Malta in ġenerali u anke tal-kumplament tal-Unjoni Ewropea għax fil-fatt minn mindu dħalna fl-Unjoni Ewropea law Għawdex ir-rata ta' żvilupp tiegħu waqgħet lura. Problema oħra għal Għawdex hija l-istaġjonalità. Seasonality hija l-ikbar problema. Din hija seasonality li fix-xitwa u fil-mid ix-xogħol jonqos bħalma huma qegħdin Malta u anke postijiet oħra li qegħdin huma fuq turiżmu speċjalment, Għawdex imbagħad obviously ħajbati iżjed. U importanti li jkun hemm ċerti inċentivi illi aħna nġibu ċerti nies matul ix-xitwa. Min-naħa l-oħra Għawdex għandu jkun aktar aċċessibbli ma' Malta u l-bqija tal-pajjiżi barranin. Ninkwieta ħafna li Għawdex m'għandu l-ebda port internazzjonali. Ġifieri bil-forsi jridu ngħaddu kollox through Malta. Ir-rapport Għawdex x'futur se naghtuh kien ikkoordinat minn Ġovella Bonnici. Naħseb li Għawdex ma jistax jitqies bħala annex ta' xi ħaġa ikbar imma li tingħata attenzjoni dettaljata fih innifsu